b'orkestra għaldar boħra suċċess. Dawk li s-sibt filgħaxija ħonqu s-sit tal-MFCCF ta' Għali tpaxxew u ddivertew mal-mużika popolari u rock. Dan f'kunċert bis-sem tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta u diversi kantanti taħt id-direzzjoni mużikali ta' Sigmund Mifsud. It-tema għal din is-sena kienet Don't Stop Believing, tema b'messaġġ ta' appoġġju inkoraġġiment għall-individwi li qed isofru minn xi mard serju. Niżlet tajjeb ukoll il-preżenza ta' kantanti ġodda. Wara l-kwinti tkellimna ma' uħut minn dawk li ħadu sem. Ma' baż kbira u għarek il-kantanti kulħadd. L-ewwel esperjenza hekk f'orkestra tidher li tkun vera dimentikabbli vera tal-ġen. Għalkien itkalleja din kienet il-ħames parteċipazzjoni tiegħu f'orkestra. Kellu bżonn nibqa' nagħmel daw ix-shows. Għax gost, ħafna gost. U bħal dejjem kull min mar-orkestra mhux biss ħab pjaċir iżda kkontribwixxa wkoll lejn min jeħtieġ lajnuna. Fil-fatt il-kunċert orkestra sar taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca Brisk il-Community Chest Fund.